Tajb ħnaddu għattini qari mill-litra l-Ebrej, kapitlu 12. U se nibdew naqraw minn vers 25 sal-aħħar tal-kapitlu. Hawnhekk l-awtur qiegħed jagħtina twissija xierqa u adatta għal dawk li huma privileġġjat li semgħu il-kelma tal-Alla, dawk li jemmnuha biex ikomplu fiha, dawk li konvinti minna però għadhom m'hemmnux sabiex jagħmlu l-pass ta' fidi f'Sidna Ġesu Kristu. Araw li ma tirrifjutawx lil dak li qed jitkellem. Għax hekk dawk ma frankawiex meta rrifjutaw lil min għafżhom fuq l-art, wisq aktar ma naħarbux aħna jekk induru lem minn dak li għafżana mis-smewiet. Li dak iż-żmien leħnu ried l-art, imma issa wiegħed bil-qal darb'oħra jien se neżżes mhux biss l-art, imma wkoll is-sema. Issa l-frażi darb'oħra tindika t-tneħħija tal-ħwejjeġ li jistgħu jkunu mreda, voldiri ħwejjeġ magħmulin. Sabiex jibqgħu l-ħwejjeġ li ma jistgħux ikunu mreda. Għaldaqstant, la darba nirċievu saltna li ma tistax tkun imreda, ħanuru gratitudni. Li bjan kun nistgħu nqimu l-Alla b'mod aċċettabbli, b'reverenza u timenza. Għax Alla tagħna u nar li jikkonsma. Amen. L-awtur ta' din-littra prattikament miktuba lilna wkoll qiegħed ifakkarna il-privileġġi kbar li aħna issa ngawdu permezz tal-medjatur tagħna Sidna Ġesu Kristu u jafferma li aħna ersaqna lejn il-muntanja ta' Sion. Bil-barkiet kollha, il-fatt li aħna ninsabu f'xirka waħda mal-ispirti tan-nies ġusti issa perfezzjonati fil-ġenna, mal-qtajja innumerabbli tal-anġli, fuq kollox ersaqna lejn Alla li huwa l-imħallef ta' kulħadd. Imma supremament da kollu seħ minħabba Ġesu il-medjatur ta' patt ġdid. Alla daħal f'relazzjoni flega magħna minħabba illi id-dem ta' Ibnu Ġesu kien imraxxax fuqna u aħna sirna allura aċċettabbli għal Alla. Id-dem ta' Ġesu li jgħid ħwejjeġ aħjar mid-dem ta' Abel. Għaliex id-dem ta' Ġesu jappella għal maħfra u din il-maħfra Alla tajilna. Aħna inkurunati bil-tieba ta' Alla, ġustifikati qudiemu darba għal dejjem. Allura l-awtur ppreżentanna il-vantaġġi illi aħna nkunu ulied Sion, ulied Ġerusalem tas-sema. Wara li wkoll urina l-iżvantaġġi li aħna nibqgħu mqabbdin mal-Muntanja Sinaj. Muntanja Sinaj ma nistgħux napproċċjawha. Tajjeb, però f'Sion Alla jagħti merħba lill-ar midinbin lili u lilkom ukoll. U allura l-awtur se qed jgħidilna la darba dan huwa tagħna, la darba għandna dan l-istatus li aħna mill-qwejn quddiem Alla. Alla tagħna merħba fih danu. Alla għamilna aċċettabbli għas-sema. Allura hekk issa immiskom tagħmlu. Kull privileġġ fid-dinja iġib miegħu responsabilità. Din nifhmuha. Tajjeb, jekk inti privileġġjat, m'intix privileġġjat għalik innifsek, imma għandek ċerta dmirijiet, ċerta obbligi. L-awtur infatti jgħidilna li Alla li tkellem mill-antik permezz tal-profeti għadu ikellimna sal-lum, u għadu jwissina sal-lum. Għaliex il-problema hija li ħafna nies illi ikunu semaw u fehmu u l-Evanġelju jarawh forsi wkoll attraenti jibqgħu ma jemmnuhx. Jibqgħu ma iċċedux ir-rieda tagħhom għal Ġesu Kristu. L-Evanġelju huwa b'xejn. Vera? L-Evanġelju huwa b'xejn bl-ħlas, kull min hu bil-ġuħ jista' jiġi u jiekol, kull min hu bil-għaġġ jista' jiġi u jixrob bla flus u bla ma jħallas. L-Evanġelju huwa b'xejn, però jiswielna ħafna. Biex aħna nimxu fil-modija tal-Evanġelju għandna ċerta responsabilità. U Alla jżommna kontabbli
Għaliex Alla aktar ma jatik dawl, aktar jippretendi minnek li inti timxi f'dak id-dawl. U timxi f'dak id-dawl mhux bil-qawwa nattiva tiegħek bħala bniedem, ma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għax altrimenti ma jirnexxinniex. U allura għandna huwa possibbli dinja tista' tkun attwalità f'ħajjitna li aħna ingawdu l-privileġġi sħaħ tal-patt illi Alla għamel magħna. Jekk aħna noqsu minn hekk, Alla jibqa' jwissina. Alla jibqa' jwissina. Ħafna nies jassumu li Alla tkellem fl-antik permezz ta' Mosè u l-profeti u speċjalment Ġesu Kristu, però llum huwa sieket. Huwa żball kbir. U allura qed jippruvaw jimlew dan il-vojt kif isejħulu huma billi jippretendu illi Alla qed ikellimhom b'mod ħajdu hekk sopranaturali, b'mod speċjali. Mhux darba jew tnejn niltaqa' nies jgħidu li ma Alla qalli. Il-mulej qalli. U jiena ngħid fiha nnifsi għaliex qala lilek u mhux lili. Jew mhux il-ħadd ieħor. U għar minn hekk, kif taf li huwa l-mulej li qallek hekk? U mhux ix-xitan. Jew forsi din hija l-idea ta' moħħok illi qiegħed twaħħala falla. Huwa perikolus immens. Meta aħna jidrilna illi ninsabu f'komunikazzjoni diretta u Alla qed ikellem lili b'ċertu tarif, qed jgħaddili tarif li ħadd ieħor m'għandux. Qed impeġġi nnifsi bħala super spiritwali, qed nolli nnifsi fuq ħadd ieħor, dan huwa immensament perikolus. Il għaliex il-fatt huwa wieħed sempliċi. Alla tkellem u jibqa' jitkellem. U ħafna imqar evanġeliċi illum il-ġurnata qegħdin jinsew li Alla għadu ikellimna. Alla għadu qiegħed ikellimna. Qudiemna warajna ma' ġembna biswitna fuqna taħtna Alla qed ikellimna. Ismewiet ix-għandru l-grat Alla. U l-firxa tas-sema titkellem dwar l-ġubijiet ta' jdejh. Il-bieraħ konna għawdex u morna naraw wirja ta' wieħed Żqalli. Ma għas niftakarx ismu, ma nafx minnu, qatt ma ltqajt miegħu, però mill-kwadri li rajt imdendlin f'din is-sala tallimt ħafna dwar il-pittur. Naf li dal-pittur, pereżempju, uħobb ħafna is-simboliżmu, uħobb ħafna l-kuluri, uħobb ħafna d-disin, uħobb juża it-texture fil-xogħlijiet tiegħu. U mill-ħolqien, il-ħolqien jgħallimna ħafna dwar Alla. Però aktar minn hekk, wis aktar minn hekk. Ismew tista' tistudjom b'għajnejk u tara l-kwiekeb u tara xi kewba feġġa għaddejja. Però meta mbagħad ikollok teleskopju vera u l-qamar filli qed tara daqshekk u filli qed tara mbagħad il-firxa tiegħu dak id-dettall kollha għax għandek dak teleskopju. Din il-Bibja hija teleskopju illi l-emel tal-Alla u lil Alla nnifsu narfuh wisq aħjar mill-emejjel ta' madwarna. Hija rivelazzjoni speċjali tal-Alla li bija Alla jibqa' jkellimna. Lutero qal min irid jisma' b'widnejh lil Alla jitkellem għandu jaqra l-Bibja jgħajjad. U din il-problema ta' ħafna karizmatiċi u pentekostali li qegħdin ifittxu bil-ġen tagħna il-bnedmin illi jippretendu li Alla jkellimhom meta Alla diġà kellimna u jibqa' jkellimna. U fatt sempliċi illi kapaċi jaħrabilna. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex l-Iskrittura nfisha. Pereżempju fl-Ittra lil Lut kapitlu 12 vers 5. L-awtur jgħidilna u insejtu intom it-teħġiġ li jkellimkom qisu mawlied ibni l-żeblaħ xi twiddib tal-mulej mela qed jikkwota mill-ktieb tal-Proverbi. Il-ktieb tal-Proverbi kien ilu miktub 900 sena ilu u l-awtur qed jgħidulhom insejtu intom it-teħġiġ li kellem lilkom
Meta Salamun kitab il-ktib tal-Proverbi ma kitbux biss għan-nies ta' żmienu, kitbu għall-ġenerazzjoni kollha inkluża l-ġenerazzjoni tagħna. Ġesu jirraġuna l-istess ħaġa meta lil-Farizej f'Mattew 22 vers 31 jirreferihom għall-istorja ta' Mosè, nafu għal-kol meta Mosè kien qed jirannaġ u alla derlu fil-arbuxxell jaqbad mingħajr ma jiġi konsmat u Ġesu jikkota vers 31 fejn jgħid u fuq il-qawma mill-imwiet ma qrajtux dak li qalilkom Alla li jgħid jien u Alla ta' Abraham u Alla ta' Isaac u Alla ta' Ġakob, Alla mhux Alla tal-mejtin iżda tal-ħajjin. Tinnotaw daqsxejn? Meta jingħadda d-diskors Alla l-min qalu l-ewwel darba lil Mosè. Qallu jien u Alla ta' Abraham u Alla ta' Isaac u Alla ta' Ġakob. Però hawnhekk Ġesu qed jgħid ma qrajtux dak li qalilkom Alla. Il-Bibbja tibqa' relevanti matul iż-żminijiet. Is-smawiet u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddix. U appunt importantissimu tantu hekk li Pawlu fl-Ittra Rumani kapitlu 15 vers 13 difatti jgħid illi kull ma nkiteb fl-modi jisimgħu kull ħaġa li nkitbet minn qabel inkitbet għat-talim tagħna Bibbja sħiħa hija miktuba Pawlu qed jgħidlek ovvjament għall-kitbiet tat-Testament il-Qadim. Kemm aktar għall-Testament il-Ġdid huwa miktub għalina biex bis-sabar u l-farax tal-Iskrittura ikollna it-tama. Ejjew ma ninsewx l-aħwa illi il-problema mhux li Alla m'għadux jitkellem. Forsi widnejna ma tqal biex jisimgħu. Forsi widnejna huma miżdu jew għar minn hekk qalbna jew hawn websa kontra Alla. Dak miftuħa għal leħen Alla jisimgħuh faċilment, distintivament u fiċ-ċar fil-kelma imqazza tiegħu. Il-pjaga tal-Knisja illum bħal dejjem naħseb jiena bħal dejjem kienet li titraskura l-kelma. Titraskura l-Iskrittura mqazza u tiġri wara sensazzjonijiet. Il-bniedem jogħġbuh is-sensazzjonijiet, jogħġbuh dawk l-esperjenzi, ħansejħolhom esperjenzi mbaħħbħa però għax x'intasa mbagħad ma ssib xejn. Ma jagħmlulek ebda ġid. Ħafna claims karnali Alla ħalli kieku inti il-profeta Eżajja bħalli kieku int Mosè biex Alla jgħid lilek. Le Alla qed ikellem il-poplu tiegħu kollu kemm hu bl-istess kelma ispirata tiegħu. M'għandniex impartu il-valur inestimabbli tal-Iskrittura ma ħwejjeġ illi fl-aħħar mill-aħħar huma erq u gideb. Irid ikun sinċir, ma erq u gideb. Meta konna żgħar niftakar il-ħuti in-nisa kienu jħobbu iġemmaw il-ġojellerja tal-pasta ta' biċċajt. U niftakar kiena konna morru nixtru, konna jidulhom ix-xorti. Kun jisu mkebbebek u tiftaħ u tara xi ċurket u kienu jifirħu għaddi ċurket. Mura jidulhom dak huwa biċċa landa ma tiswix 3 ħabbiet. Ma konniex narfu d-differenza bejn ġejollerija ta' vera u ġejjela ta' ċajt. Rridu nkunu nies li nafu fejn u kif Alla qed ikellimna. Araw li ma tirrifjutawx lil dak li qed jitkellem jgħidilna fil-ittra tiegħu. Alla qiegħed jitkellem. Alla huwa komunikattiv magħna. Alla ma jridniex li nimxu fil-ama jew skont is-sentimenti tagħna. Alla tagħna kelma żgura fanala riġlejna dawl għal modija tagħna li tajjeb li aħna nġorru dan il-musbieħ kull fejn immorru. Issa, kif tafu intom il-ġimgħa l-oħra l-awtur tagħna dan il-kontrast qawwi bejn il-muntanja Sinai, il-liġi, u l-muntanja Sion, il-grazzja. U l-Kristjani jgħidulhom intom ersaqtu il-muntanja ta' Sion,
lejn Ġerusalem smewwitija, lejn l-anġli tas-sema, lejn il-qaddisin fis-sema, lejn Alla nnifsu, lejn Ġesu l-Medjatur tal-Patt. U allura dak li għalinna rridu nikkontemplawh u nirriflettu fuq. Ħafna drabi, dat diskors huwa tant elevat, tant sublimi, tant għandu iqawwina u jinkoraġġina, imma jekk inti taqrah darba u tibqa' għaddej, ma jiswielek assolutament xejn. Rridu nirriflettu fuq il-qagħda tagħna. Għaliex? Għax l-stakes huma għolin ħafna. X'huma l-stakes? L-istek bħamet inti għandek logħba jew mħatra u għal kemm ħanilagħbu għal 10 euro. Tajjeb? U żiemel fit-tiġrija li inti għażiltu jew labt l-stakes tiegħek fuq u tilef. Kieku tilef ma jimpurtax. Però l-ħajja, fakru l-aħwa l-ħajja mhijiex logħba tal-ludo jew tat-tombla. Illi meta titlifha ma jkun ġara xejn. Il-ħajja hija wisq aktar minn hekk. Il-ħajja mhix logħba. Infatti, il-kwistjonijiet tal-eternità qegħdi jiġu ssettiljati bħalissa. F'dan iż-żmien li qegħdin hawnhekk. Dan iż-żmien li qegħdin hawnhekk jiddeċiedi id-destin etern tagħna. Għalhekk qegħdin hawn. Maħniex qegħdin hawnhekk biex impappuha biex ikollna l-aħjar ħajja tagħna issa, le. Il-ħajja vera, il-ħajja ġenwina, il-ħajja fl-ogħla kwalità tagħha għadna rridu nitlu fiha. Għandna l-bidu tagħha ċertament. Ġesu qal min jemmen fiha għandu l-ħajja ta' dejjem. Però allura rridu nifhmu illi ta' bilħaq ninsabu fid-direzzjoni tal-ħajja. Mosè lill-Lut għalilhom. Poġġejt qudiemhom l-ħajja u l-mewt, għażlu l-ħajja biex tgħixu. Din hija l-għażla li Alla jpoġġi quddiem kull wieħed u waħda minnha. L-issues, il-kwistjonijiet tal-eternità qegħdin jiġu ssettiljati bħalissa fuq livell personali. Kollha kemm aħna. Il-Puritan Thomas Brooks jgħid omrok huwa qasir, dmirijiet huma ħafna, l-assistenza hija kbira u l-premju huwa ċert. Allura tintelax, żomm sħiħ. Kompli għamel it-tajjeb u smewwiet isewwi u jirrikompensak għal kollox. Kliem adatt għalina l-koll u x'vera. Aktar u aktar meta nafu illi Alla dak li jgħid jagħmlu. Aħna ngħidu ħaġa u mbagħad nibdu l-verżjoni wara ġimgħa. U nibdew niddibgħu le mhux hekk u le ma rridx infisser hekk, le Alla dak li jgħid jagħmlu. Lill-Iżraeliti li ħarriġhom mill-Eġittu Alla qalhom morru u tlu l-art li jiena tajtkom. Art tnixxi l-ħalib u għasel. L-Iżraeliti kienu miskredenti, bdew jiddubitaw il-Alla, irribellaw kontra tiegħu u Alla kif infatti qeddidhom ma daħħalhomx fl-art imwiegħda. Ħallihom ġenerazzjoni sħiħa 40 sena sħaħ sakemm mietu huma fid-deżert u daħlu uliedhom. Din hija lezzjoni vivida għalina. Għadna kif qrajna, dak kollu inkiteb minn qabel inkiteb għat-tagħlim tagħna. Ara ma ħsbux li dawk il-ġrajiet ta' Iżrael mifdi mill-Eġittu, maħruġ minn dar il-jasar. U issa għandu qudiemu triq ta' libertà. Tajjeb jekk aħna nirreżistu lil Alla, hemm il-konsekwenzi. Hemm il-konsekwenzi. U allura rridu noqogħdu attenti. Rridu noqogħdu attenti ma nsoddux widnejna għal dak Alla li qiegħed ikellimna. Qiegħed ikellimna. Il-konsegwenzi għal min jirrifjuta illum il-ġurnata huma wisqar minn ta' dari. Dari ma daħlux fl-art imwiegħda. Tajjeb ma daħlux fl-art imwiegħda. Illum il-ġurnata huma wisq aktar gravi. Ara xi jgħid. Araw li ma tirrifjutawx lil dak li qed jitkellem. Għax jekk dawk ma frankawiex meta rrifjutaw lil min għafżhom fuq l-art, wisq aktar ma naħarbux aħna. Jekk induru lem minn dak li jafżana mismewiet. Ara kull darba qiegħed jafżana mismewiet, qed jiftilna għajnejna. Alla mis-Sinaj
riet l-art, jekk naqraw ir-rakkont ix-xenarju jkun wieħed tal-waħx. Il-muntanja bdiet titeżżes, il-poplu beda ikun beżan. Ma rridx li Alla jkellimhom aktar. Talbu Mosè ħajkellmek Alla lilek imbagħad tgħidilna x'ikun qalilna. Tant kienet tal-waħx id-dera. Però issa qatt jasal jum li Alla iried is-smewiet, iried l-univers kollu. L-univers sħiħ. Dak iż-żmien leħnu ried l-art imma issa wiegħed billi qal darb'oħra jiena neżżes mhux biss l-art imma wkoll is-sema. Il-programm tal-Alla huwa illi iva dan l-ordni preżenti li ninsabu fih għaddejjin minn ġenerazzjoni għall-oħra dal-ordni preżenti għad jintemm. Għad jintemm. Ġili wkoll inkantaw dan id-dinja tissa għad tintemm bin-nar. Il-Bibja ma tħallina f'ebda dubju illi bħalma fil-bidu Alla ħalaq is-smewt u l-art se jkun hemm ukoll it-tmiem ta' dal-ordni. Rivelazzjoni 6 vers 12 jgħidilna meta fetaħ is-sitt siġil ħarist wara saret teżżiża tal-art kbira u swiedet ix-xemx bħal xoqqa tax-xahar u l-qamar sar qisu demm u l-kwiekeb tas-sema waqgħu fuq l-art bħal siġra tat-tin li tobżoq il-tin tagħha meta tixxejjer mir-riħ qawwi. U s-sema qab bħal ktieb li jitkebbeb u l-muntanji u l-gżer kollha tħarku mill-postijiet tagħhom. Għandna hekk konvulżjoni kosmika, mhux vera. Konvulżjoni kosmika. Bħalissa kollox jidher għaddej minn sena l-oħra, kollox normali, x-xemx titla' filgħodu tinżel fl-għaxija vera, il-qamar jimla, joffroħ, jerġa' jimla, jerġa' joffroħ kull xahar. Però din il-sistema ta' bħalissa qatt tintemm. Għalhekk Ġwanni jgħidilna biex ma nħobbux din is-sistema preżenti. Kull ma hu fid-dinja, ix-xewqat ħżiena tal-ġisem, ix-xewqat ħżiena tal-għajnejn, il-kburet tal-ħajja mhumiex ġejjin minn missier, imma huma mid-dinja, u d-dinja tgħaddi jgħidilna. Id-dinja tgħaddi, u x-xewqat tagħha wkoll. Imma min jagħmel ir-rieda tal-Alla jibqa' għal dejjem. Hawn hija t-tama tagħna. Illi aħna nitlu insink, nitlu f'armonija mar-rieda tal-Alla, illi nisimgħuh x'qiegħed jgħidilna. U mhux indawrulu kliemu, u mhux nagħmlu aktar aċċettabbli mal-Vanġelu nilqgħuh kif inhu u ngħixuh sal-massimu tiegħu. Jum il-mulej huwa qrib, ta' bilħaq għaddew 2000 sena mindu Ġesu mexa fostna fuq l-art. Però il-jum tal-mulej la nafu meta hu ċertament huwa qrib u jiddetermina kollox. Fatti l-Apostu Pietru fit-tinitra tiegħu jgħidilna illi bħal ħallil bil-lejl jasal jum il-mulej. Meta smewit jgħibu b'ħoss kbir u l-elementi maħruqin jinħallu bisħana kbira u l-art u l-mejjer ukoll li fija jinħarru. Mela, la darba dawn il-ħwejjeġ kollha għandhom idubu jeħtieġ tgħaddu ħajja ta' dusija u ta' tjieba waqt li tistennew u tħabirku għal jum għal miġġija ta' jum Alla. Il-attitudni tal-Kristjan hija li aħna nitolbuh il-Alla ħatiġi saltnatek. U ċew ħadin ngħidulu din id-dinja ma fiex gost minħabba id-dnub, minħabba ir-ribellioni sfaċċata u persistenti kontra tiegħek. Għalhekk Ġesu għallimna tiġi saltnatek. Xi tfisser illi r-rieda tal-Alla tkun magħmula fuq l-art bħalma hi fis-sema. Il-Kristjan matur jixtieq illi jiġi jum Alla. Għaliex mal-miġja ta' Ġesu Kristu Ġesu joħloq smewi ġodda u art ġdida. Ġwanni jgħidilna jiena rajt sema ġdid u art ġdida. Għax l-ewwel sema u l-ewwel art qabu sparixxew u ma baqax baħar iżjed u jien Ġwanni rajt il-belt qaddisa Ġerusalem il-ġdida nieżla mingħand Alla mis-sema imħejjija qisha għarusa mżejna għal żewġa. Hawn hija l-konsumazzjoni għidula. Il-qofol, il-wasla tas-saltna tal-Alla fil-milja kollha tagħha. U allura la darba aħna nafu dan il-ħwejjeġ. Nafu minn ġejna,
nafu kif Alla daħħalna fil-modja tiegħu u nafu allura fejn sejrin. Nafu fejn sejrin, nafu x'inhi d-destinazzjoni tagħna. Allura il-reazzjoni tagħna ma tistax tkun waħda ta' indifferenza. Bħalli kieku ma qed jiġri xejn. Ma tistax tkun waħda ta' indifferenza. Frattant kif rajt Milux, il-ġen tal-bniedem tant huwa kbir. Taqblu miegħek ngħidilkom li hawn ħafna nies li jieħdu ħsieb il-kelb tagħhom u l-amorin tagħhom aktar milli jieħdu ħsieb irruhom. Hija xi ħaġa terribbli. Hija xi ħaġa tal-biża'. Meta taħseb illi huwa vera. Huwa vera. Qabel tmur tkellimhom dwar ħwejjeġ tas-sema, dwar il-ġenna u l-infern, jitqu bik. U x'importom li huma miksurin malla u mhumiex sewwa miegħu. Imbagħad tagħmel għandhom il-fida. U jidħsibu u jitaxqu bih. Il-ħama, il-gravità tad-dnub sa fejn ta' paċi wassalna. Illi totalment jamina. Jamina. Ħafna nies indifferenti. Għandna ma nistgħux inkunu hekk. U għar minn hekk ma nistgħux inkunu nies li nirrigressaw. Illi flok ma ngħaddu l-qudiem immorru lura bħal granċ. Għalli pretendi minna illi l-Pellegrini jagħmlu avvanz, jagħmlu progress il-qudiem. Min huwa intellettwalment konvint għandu jemmen, għandu jafda ir-ruħu fidejn Ġesu Kristu. U min ingħatalu miżura ta' dawl messu wkoll jixxenna għal dawl aktar minn hekk, aktar minn hekk. X'għandu jkun allura r-rispons xieraq tagħna? La darba Alla wassalna saw, skont il-fedeltà kbira tiegħu, skont il-patt tiegħu. Fejn Ġesu qalilna li dawk kollha li tagħna il-missieri ġu għandi u kull min jiġi għandi ma kkaċċiex il-barra. Alla għandu nies magħrufa għalih, maħbubin minnu li dawn se jagħtihom Ġesu Kristu qed jagħtihomlu biex ikunu mifdijin minnu. U aħna parti minn dan il-poplu innumerabbli tagħna. X'għandha tkun ir-rispons tagħna? L-ewwel nett irridu nkunu obbedjenti. Jekk ta' bilħaq Alla qiegħed ikellimna, irridu nisimgħu minnu. Mhux biss nisimgħu hemm differenza issa. Qed tifhem? Tista' taqra l-iskrittura ta'jet u tisma' l-Alla jkellmek. Imma issa rridu nisimgħu minnu. Irridu nkunu sottomessi għar-rieda tiegħu. Kristjan ġenwin ma jħares l-fidi tiegħu bħala toqol jew pis li huwa sfurzat jissapportih. Li telliflu l-gost tal-ħajja aktarx. Iqis il-fidi tiegħu bħala privileġġ u jgħallena tiegħu illi gawdi dan il-privileġġ. Igawdi dan il-privileġġ. Fuq nota forsi aktar qawwija. Tozer jgħidilna illi salvazzjoni apparti mill-ubbidjenza ma teżisti mkien fl-Iskrittura Mqazza. U naqbel miegħu. Salvazzjoni apparti mill-ubbidjenza personali ma teżisti mkien fl-Iskrittura Mqazza. Mingħajr ubbidjenza ma jistax ikun hemm salvazzjoni. Għas-salvazzjoni mingħajr ma tirriżulta f'ubbidjenza hija impossibbli u kontradizzjoni. Alla jsalvana appuntu biex nsiru nobduh. Biex aħna narfu is-sovranità tiegħu fuqna. Aħna tiegħu. L-Iskrittura sejħilna il-sira talla, sejħilna wkoll ulied adottivi talla. U hemmhekk li għandna il-motiv li aħna rridu noġbu lill-Alla missiera. Dik l-ewwel ħaġa. Irridu nkunu ubbidjenti. Però rridu nkunu konfidenti. Idunu konfidenti. Vers 27 jgħidilna issa dil-frażi darb'oħra tindika t-teħħija tal-ħwejjeġ li jistgħu jkunu mrieda, vol dir ħwejjeġ magħmulin. Ġifi Alla għad irried il-ħwejjeġ magħmulin. Il-ħolqien tiegħu li huwa għamlu f'temp ta' 6 ijiem dan għad irredu mill-qiegħ. Sabiex jibqgħu l-ħwejjeġ li ma jistgħux ikunu mrieda. X'inhu l-ħwejjeġ li ma jistgħux ikunu mrieda? Is-saltna tiegħu. Is-saltna talla ma tgħaddi qatt. Infatti meta Daniel irċieva
dik il-viżjoni famuża. Ferra din l-istatwa li kellha rasa sawek tad-deb, mbagħad tal-fidda, mbagħad tal-bronz, mbagħad tal-ħadid u t-tafal. Illi huma rappreżentattivi tal-imperi kbar tad-dinja. Għandek il-Babilonja, il-Medo-Persja, il-Greċja, Ruma, dawk l-imperi l-kbar tal-antik. Imma fid-dera tiegħu Daniel ra ġebla mhix maqtuwa bl-idejn illi tolqot il din l-istatwa u titħana trapp u dik il-ġebla żgħira tkompli tikber u tikber u tikber u tikber. Għalhekk l-anġlu lil Giuseppe qallu illi Ġesu li mwieled minn Marja se jiret it-tron ta' David u għal salt nagħtu ma jkunx hemm tmiem. Is-salta talla hija l-unika ħaġa li ma tistax tkun imreda u għataw xiex. Aħna werrieta ta' dik is-saltna. Aħna introdotti f'dik is-saltna tiegħu. U allura għandna għalfejn inkunu konfidenti, għandna għalfejn inkunu ferħana, m'għandniex għalfejn nitkexkxu. Hemm nies li jaqbdu ifittxu fuq l-internet u jfittxu fuq il-gazzetti, ħajjaraw x'ġara minn Wall Street u kemm tella d-dollaru, kemm niżlet l-isterlina u mtertqin b'dawn l-inċertezzi tal-ħajja u hemm ħafna inċertezzi. Hemm l-inċertezza politika, l-instabilità ekonomika mad-dinja kollha. Vera, il-pressjoni soċjali, it-taħsib morali ta' madwana, il-perikli ekoloġiċi qegħdin neqirdu għad-dinja. Qegħdin neqirdu l-foresti tagħha, il-pulmun tad-dinja. U x'ma tinkwetax allura? L-apostasija reliġjuża, id-batijiet fiżiċi, il-mard, dawn kollha jiġdu jagħtuna stampa ta' instabilità ta' dan l-ordni preżenti. Bħalli kieku qegħdin imdendlin id-dinja tagħna imdendla bħajta. Fl-ispazju. M'hemm ebda stabilità. Frattant l-awtu jgħidilna kunu konfidenti. Kunu konfidenti għax intom urittu saltna illi ma tistax tkun imreda. Għal daqstant la darba nirċievu saltna li ma tistax tkun imreda ħanuru gratitudni. Dan huwa l-favur indeskrivibbli ta' Alla lejna. Alla li qed jgħidilna l-univers għad ikebbu bħal mantar, bħal meta għandek biċċa ħwejjeġ u tgebbiba tajjeb qadima u tarmija. Frattant is-saltna tiegħu bis-sultan tagħha, Ġesu Kristu, ma tgħaddi qatt. Is-saltna talla illi n-nies fl-antik rawa, selmula u tennew fija. Ġesu li Lut qalilhom missierkom Abraham feraħ meta ra l-jum tiegħi u raħ u feraħ. Abraham ukoll ra il-belt li Alla ħejja għal dawk li jħobbuh. Appuntu għalhekk kellu l-kuraġġ li jitlaq minn Ur tal-Kaldej, pajjiż ċivilizzat bil-kumditajiet kollha tal-ħajja, u jitlaq lejn il-Kanan jgħix fit-tinet. Kien sinjur Abraham ukoll kellu ħafna mrieħel u baqar u kollox. Frattant għatta l-bqija ta' ħajtu jgħix fit-tinet, ħajja sempliċi. Ma kellux rabta ma' dal-affarijiet. Għaliex? Isimgħu r-raġuni. Lut 11 vers 9 jgħidilna illi bil-fidi Abraham għammar fl-art tal-weda bħala art barranija jgħix fit-tinet ma' Eżak u ma' Ġakob u rrita miegħu tal-istess weda. Abraham għex bil-weda talla. Il-weda talla biss kienet is-sostnieħ. Għax kienet jistenna belt li għandha s-sisien li l-bennej u li mallem tagħha u Alla nnifsu. U allura tajjeb li aħna nkunu konfidenti. Għaliex? Għax il-weda talla ma tistax tfalli, ma tistax taqa' mal-art. It-tielet ħaġa rridu nkunu wkoll rikonoxxenti. Grati. L-awtu jgħidilna ħanuru gratitudni. Ħankunu kapaċi il-ħin kollu, f'kull ħin u kull moment, f'kull ċirkostanza, li l-Alla ngħidulu jekk mhux bil-siena imma almenu l-atteġġament ta' qalbna jkun grazzi mulej. Ħanuru gratitudni. Ħanuru gratitudni. Forsi Alla iċaħħadna minn ħafna kumditajiet Alla ma jridx ifissidna u jitlifna, jaf x'inhu jagħmel bina, però Alla diġà tagħna l-aħjar.
Alla ma franka xil sibnu taħalina l-koll, u allura miegħu qed jgħidilna li se jtina bxejn il-ħwejġ kollha. U allura ħanuru gratitudni. William Law, Puritani ieħor tal-antik jgħid l-ikbar qaddis fid-dinja mhuwiex min jitlob jew isum l-aktar. Mhuwiex min jagħti l-aktar karità, jew l-aktar eminenti fir-rażna, kastità jew ġustizzja. U dak li l-aktar hu grat lejn Alla. Għaliex qed jgħid hekk? Kulta ħażditni għall-bidu ħażditni din, il għaliex qed jgħid mhuwiex dak li jitlob l-aktar, meta nafu t-talb kemm huwa vitali għal ħajja spiritwali tagħna. Qed jgħid l-ikbar qaddis huwa dak li l-aktar hu grat lejn Alla. Għaliex? Għaliex jekk m'aħniex kapaċi nkunu riċevituri kbar mingħand Alla, m'aħniex kapaċi nagħtu, m'aħniex kapaċi rroddu minn dak li jagħtina Alla. Il-prinċipju huwa dan, irċivejtu b'xejn, għatu b'xejn. Irċivejtu b'xejn, għatu b'xejn. U allura rridu nitgħallmu qabel xejn nirċievu b'xejn mingħand Alla. Qabel konna b'dik l-idea vera li rrid naħdem għal maħfra u timpatti għal nobieti u dar il-mentalità baħnana u gburija li kanna f'moħħna. Le rridu kunu rikonoxxenti. Alla ħafrinna b'xejn mingħajr ebda raġuni fiha nnifsi għalfejn kellu jaħfirli. Ir-raġuni tinsab fuq għolja f'Ġerusalemm, barra minn Ġerusalemm, b'salib vojt. Hemm hija raġuni għalfejn Alla jaħfrinna. U allura rridu nuru gratitudni. William Wilberforce, il-Kristjan Evanġeliku, li Alla qiegħda bih meravigljożament bih sempliċi bniedem, membru parlamentari Ingliż biex bih eventwalment l-iskjavitu ġie meqrut fil-punent. William Wilberforce. X'jgħid William Wilberforce? Kristjani vera jikkonsidraw li nfushom mhux bħala qed jissodisfaw xi kreditur rigorus, imma bħala qed jiskontaw dejn ta' gratitudni. Il-ħajja tagħna kollha, fl-emi kollu tagħna, fid-diskors kollu tagħna. Tajjeb, ħares lejha bħalli kieku int qed tiskonta dejn ta' gratitudni lil Alla. Dejn ta' gratitudni. Aħna midjunin kbar, minn dak li tagħna Alla rridu nagħtuh l-ħadd ieħor. Pawlu fil-Roman jgħidilna ħalli ebda wieħed minnkom ma jkun midjun ma' ħadd. Ħlief li tħobbu lil xulxin, għax l-imħabba li rċivejnija mingħand Alla issa rridu wkoll nesprimuha ma' ħadd ieħor. Wara nifhimha kif William Law qal l-ikbar qaddis huwa dak li l-aktar huwa grat lejn Alla. Dak li għandu qalbu miftuħ għad-doni, għall-lotjiet b'xejn Alla. Kull lotja tajba, kull donazzjoni ġejja minn fuq, ejn nirċevuha. Ejn nsiru sinjuri biex bija wkoll imbagħad imbierku lil ħadd ieħor. Ma rridu nkunu rikonoxxenti u fl-aħħar rridu wkoll nkunu riverenti. Huwa nuqqas serju llum il-ġurnata milli naraw u milli nisimgħu illi l-qima tagħna il-Kristjani Evanġeliċi ħafna drabi qima leġġiera, qima li bija minn għalina ħanejdu pjaċir karnalment. Jekk trid tieħu pjaċir karnal, mur ara logħba futbol. Mur id-disko, mur party. Il-qima tagħha għandha tingħata b'timenza jgħidilna bl-Ingliż ċerta sens ta' biża, b'timenza u reverenza. it-trivjalità x'isir fil-ġmiegħ ta' Kristjani, speċjalment fil-Punent, hija xi ħaġa li twaħxek. Qed juruk illi ma jafux li qed jiltaqgħu ma' Alla l-ħaj. Ma jafux. U tisma' x'tip ta' talb jitolbu bħalli kieku Alla wieħed minnhom. Le, l-awtur jgħidilna illi ħanuru gratitudni li bija nkunu nistgħu inqimu l-Alla b'mod aċċettabbli. Hemm qima tal-Alla li Alla ma jċettaħiex. Meta aħna nqimu l-Alla skont kif jidrilna aħna,
skont kif qed lilna Alla aħna u mhux skont kif jgħidilna hu. U meta l-qalb tagħna hija bħalli kieku xejn, mhix aċċettabbli. Il-qima tagħna tkun preferenza u timenza. Tgħidli ma x'inhi l-qima? Skont Warren Wiersbe, dana awtur famuż, gradwa għal ġenna f'Mejju li għadda. Raġel xieħ, kiteb ħafna kotba tajbin li jħobb naqrom ukoll jiena. Warren Wiersbe jgħid il-qima hija ir-reazzjoni tal-fidili kull ma huma moħħ, emozzjonijiet, rieda, ġisem, għal kull ma hu Alla, għal kull ma jgħid u kull ma jagħmel. Hija r-rispons tagħna għal Alla. Għal Alla ta' grazzja. Għal Alla illi resaq lejna, illi huwa Emmanuel, Alla magħna biex iberikna. Għad realizzajtu illi kif ninsabu aħna hawnhekk fi-Knisja u kif inkunu fuq l-ajruplan meta nsifru hemm ħafna xebħ. Pereżempju, il-parti l-kbira tan-nies fiż-żewġ postijiet ikunu bil-qiegħda. Tnejn biss hawn bil-wieqfa hawnhekk. Parti l-kbira huma bil-qiegħda. Xi wħud minnhom jħallsu barra mit-tieqa għax ma jinteressahomx qed isir ġewwa. Xi wħud minnhom jorqdu huwa vera wkoll fil-Knisja. Xi wħud minnhom l-interess tagħhom huwa li jaslu fid-destinazzjoni u hemmhekk ikunu kuntenti. Amen. Il-funzjoni bdiet fl-10, nafu li ħadd tispiċċa fil-nofsinhar kwart u moll id-dar. Kollox normali. Kollox normali. Kif kien il-vjaġġ tiegħek? Nice. Tajjeb. Dawra wasalna. U mhuma qegħdin jistennew xejn aktar. Mhux bħal dak it-tifel ċkejken ta' 7 snin. Illi hu tira t-taraġġ tal-ajruplan. Il-ommu beda jiffitta u jgħidilha issa l-ewwel ħaġa rrid nagħmel iltaqa' mal-pilota. U malli ġie quddiem l-stewardess beda jgħid aktar, nixtieq nara l-pilota! Nixtieq nara l-pilota! U l-pilota vera ħareġ mill-kabina tiegħu u għala u xi ħadd iridni, u ta' tifaq qallu jiena. Qallu idħol żagħżugħ. U daħlu ġewwa u għatta ħin miegħu spjegalu dwar il-kabina tiegħu kollox. Dak it-tifel xi ħareġ minn dik il-kabina kien l-iktar tifel ferħan fuq l-ajruplan kollu. Għaliex? Għaliex it-tir tiegħu ma kienx sempliċement li jvjaġġa minn post għal ieħor u daqshekk. Imma li jiltaqa' ma' dak li kien ħajwassalhom fid-destinazzjoni. Jekk niġu hawnhekk, tajjeb, u għadda l-ħin, u morna lura minn ġejna, ma ġejn, jiddu nkunu bħal dak it-tifel li bċerta mistennija b'antiċipazzjoni irridu niltaqgħu ma' Alla tagħna. Altrimenti il-vjaġġ tagħna huwa wieħed trivjali u prattikament ukoll bla sens. Meta niltaqgħu bħala Knisja irridu nkunu ambizzjużi u ngħidu f'qalbna mulej, urini li jekk innifsek. Ħa niltaqa' miegħek illum. Tajjeb niltaqgħu ma' xulxin għax aħna ħbieb u nafu xulxin, però huwa importanti niltaqgħu m'Alla. Alla li hawnhekk jgħid għax Alla tagħna huwa nar li konsma. Huwa nar li jaqret. Bibla tgħid ukoll Alla huwa mħabba, vera? Alla huwa spiritu dak li imuh jeħtieġ imuh fl-ispiritu fil-verità. Għaliex jala il-twissija tiegħu b'sentenza daqshekk kważi xokkanti. Alla tagħna hu nar li konsma. Alla tagħna huwa definittivament u deċiżivament u apertament kontra kull ħażen. Il-ħażen għad jiġi ikkonsmat. Għalhekk l-infern huwa deskritt f'termini ta' nar indistruttibbli.
nar li konsma, ja? Alla tagħna huwa nar li konsma, Alla tagħna huwa ġust. Huwa ġust. U mhux ta' min niċċajtaw bih. Għalhekk jgħidilna nqimu b'reverenza u timenza. Meta niġu hawnhekk. Min ġimgħa l-oħra. Huwa dak il-ħin fil-ġimgħa kollha illi l-aktar inti tħossok imwettaq u mqanqal u motivat u ħin fl-ispirtu tiegħek. Jew forsi huwa ħin pjuttost boring, pjuttost nojus, pjuttost li ħammu naqdi dmiri. Tozer jgħid jekk il-qima ddejqek għadek m'intix lest għall-ġenna. Jekk il-qima ddejqek għadek m'intix lest għall-ġenna. Għaliex għax fil-ġenna l-abitanti tal-ġenna huma ejjiema, huma adoraturi tal-Alla u l-għena u l-feliċità u l-ferħ n-esperimenti tagħhom jikkonsisti filli jagħtu qima lill-Alla. Ma għadhomx mixrubin fihom infushom bħalli kieku d-dinja qed iddur magħhom, le. Ma mitlufin f'Alla. Allura dan naħseb jiena huwa pointer tajjeb ħafna. Dak li qed isir hawnhekk. X'inhi l-attitudni tiegħek lejh juri ħafna l-qagħda ta' qalbek. Juri ħafna l-qagħda ta' qalbek. Wistin ta' Ippona għandu sentenza tajba ħafna fejn jgħid li l-Kristjan imissu jkun ħalleluja waħda mill-qorrija ta' rasu saqih saqih. Il-Kristjan messu jkun ħalleluja waħda mill-qorrija ta' rasu saqih saqih. Il-membri kollha tagħna b'dak li nagħmlu b'saqajna bidejna b'widdejna b'għajnejna b'bilsienna inkunu qegħdin ngħaddu tifħir lill-Alla tagħna privatament, pubblikament, inkunu fejn nkunu, din hija l-qagħda tagħna. Ir-rispons xieraq nkunu obbedjenti, konfidenti, rikonoxxenti u reverenti lejn Alla tagħna. Għaliex da kollu jingħata fuq sfond ta' twissija solenni, twissija solenni. X'qegħdin nagħmlu din twissija? Araw li ma tirrifjutawx lil dak li qed jitkellem. Ħafna nies jirrifjutaw. U dik qed traċieta tagħhom. M'għandniex għalfejn nagħmlu bħalu. Araw li ma tirrifjutawx. It-twissija x'qegħdin nagħmlu biha, forsi qegħdin ninjorawha, forsi qegħdin jew kważi insejnija, jew qegħdin nieħdu azzjoni f'waqta. Alla twissina fit-tjubitu u jeħtieġ li allura nieħdu azzjoni f'waqta. Iva, l-importanza ħansejħelek terribbli ta' dil-ħajja tagħna. Erba' tiem. L-importanza terribbli ta' dil-ħajja tagħna, ta' dil-ħajja preżenti, tiddetermina l-eternità tiegħek. Aħseb fuqha. Amen.